Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Ġie żviluppat qafas mekkaniku għal liti prostetika li tixbaħ liti umana. Tliet dipartimenti mill-Università ta' Malta kollaboraw flimkien f'dan il-proġett. Dawn jinkludu d-Dipartiment tal-Inġinerija Mekkanika, id-Dipartiment tas-Sistemi u l-Inġinerija u d-Dipartiment tal-Intelligenza Artifiċjali li ssieħbu mal-Orthopedic Care Malta Limited biex jiżviluppaw id prostetika għal skop kummerċjali. Dan il-proġett irċieva madwar 200,000 euro fondi permezz tal-programm tal-R&I Fusion finanzjat mill-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija. Minn barra li dan il-proġett permetta li tiġi żviluppata din liti prostetika fi żmien qasir ħafna talok lil konsorzju li jimpjega riċerkaturi full-time biex iwettqu x-xogħol analitiku li huwa meħtieġ biex twettaq proġett ta' dan it-tip. Il-professur Michael A. Saliba li mexxa l-proġett MA ProHand għalli jinsab ferm kontent bir-riżultati li nkisbu partikolarment li lit prostetika li fiha numru żgħir ħafna ta' ġogi li jekk jiġu ddiżinjati tajjeb tista' twettaq ħafna mill-funzjonijiet tal-id fl-attivitajiet ta' kuljum. Kuntenti ħafna b'dal proġett li nexxina niżviluppaw mudell ta' id prostetika li hija iżjed sempliċi. Imma fl-istess ħin tista' tagħmel ħafna affarijiet li tagħmel lit umana u b'mod li l-persuna li jkun qed juża iħoss isu għandu id tiegħu għax ikun qiegħed juża l-muskoli bl-istess mod kif juża l-id tiegħu. Iċ-Chairman tal-EMCST, Dr. Antonio Portugues, għall il-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija jemmen bisħieħ fl-importanza tal-investiment fir-riċerka u l-innovazzjoni bħala wieħed mill-mezzi biex jinħoloq attività ekonomika u bekk jiġi ġenerat il-ġid ekonomiku. Segretarju parlamentari Keith Tassopartetanti laqa dan il-proġett fejn stqarri li r-riċerka bħal din li qed isir f'Malta tista' wkoll tħalli impatt kbir f'pajjiżi oħra. Huwa spjega li l-Gvern diġà joffri diversi opportunitajiet ta' skemi u finanzjament sabiex tittejjeb ir-riċerka lokali u jissaħħu l-kollaborazzjonijiet ma' pajjiżi oħra.